Issuġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. L-istorja, kemm ma nħobbx l-istorja, u mbagħad jgħidu li l-istorja dejjem tirrepeti ruħha. Jekk tirrepeti ruħha xi żikkola noqogħdu nistudjawha nagħmlu. X'għamlulu li dragut fl-asseġġju kbir. Fejn naf x'għamlulu? Ħansaqsi l-missieri. Pa! Aw, ibni. All right, Willy. Għalfej, m'għandix inkunu għarrajt. Pa, x'għamlulu dragut fl-asseġġju kbir? Sabajna fien, għabdu sekkina bħaldi, umbat ħarxru rasu u sparaw jilu. Issa balla ta' kanu. Veru, hekk għamlulu. Kattivi kienu. Efem, meta tkun ilek tissapportih bniedem, daw affarijiet li jiġru. Issa, mor kompli, għax aħna nax namlu, ux vera Willy. All right. Kanoni għandek jen? Le. Mela kompli. Oh, tem. Sorry, dik il-kaxxa tal-odda, dik tat-Taljani, b'kemm ħadtuha? Bellin juru l-kaxxa. Bellin juru? Jena dik il-kaxxa ta' tqalli, xħatta b-30 euro jena, 30 euro. 30 euro. Ta' La raħ, noqtlu. Din bomba biex taqla lek l-interjuri minn ġom nieħrek. Pa, narab xħallew l-Malta. L-arinċ? L-ismit tal-ħura bħaż-żejtun ħal-ħaxa. Pembroke? Ħafna affarijiet issa mor kompli. All right, għammu. Allura, jek ġew l-Arab, aħna kif mhux Musulmani? Xo Baġġi San Paolo. Tullifa. Diħna konda mux lifa. All right, għammu. Ejja la winċ. Għajdi xet jimpedini naqlalek l-interjuri minn ġom nieħrek din il-long nose. Din long nose? Aħseb wara l-fini, xieġi jek din long nose? Mux għed toħodna bis-serjeta, għawx! Għara ħanġibdi. Iwara ma xi m'għandix paċenzja. Tidher ma taħdem imxienta. Kejja, ħa, kompli. Efa fuq il-mejda. Ħasib lek was naħjar, provi saħbu billi kellek sku. Was naħjar, attori li kont il-bnifitla. Sku. X'taħseb? Ma laqatni xejn, ta' Laqasni li imma bda noqdu tinsaw l-infaq il-martell, newi. Il-martell biex jinsaw l-infaq ta' kristall. Mela bil-martell, mela ħa. Ejja, ek jisaw l-infaq. Rajda. Pa, taf l-ewwel nis Malta kienu sqallin, għax sabbu xi ta' kizmien. Vera? Misqallija? U bil kem ħadu ma jimsirek bitriplu ħadu. Sorry. Ġifiri, b'xi mod ħlista. Nabdalla kem Ferdinand, ta' għax ħanajdlek problema għandu l-pipe dak it-tifek. Il-ħin kollu jtelfu bix-xogħol. Il-ħin kollu ħanina dinja jistaqsih il-mistoqsijiet, jajjieħ l-raġel. Tfal mhux hekk xogħolhom jistaqsu l-mistoqsijiet ċaffarijiet daw. Tkellimu. Ir-raġel ta' ħafna tfal. Fader, iftakar meta konna għadna tfal kien krejjaħ piena. Ejja, ifhem, ma tantx marret qoddim, Naħseb għalhekk daħal qasis għax ma setax jabbi waħda. Xekar inti tista' x'jekk iġik iċ-ċans anke ma nantek tmur. Għandu raġun il-fader tħobbhom l-avvanzati int. Fader, tiftakar meta konna żgħar x'kont għamiltlek bil-cookies? Kemm? Għandek ġuħ? Iva, għandi ftit. When there's a will, there's a way. Thank you. Jien vera nħobbu. Anka jien. Yeah, don't bait! Ara, ma tidaj!
Kont nara konna nitku. Għax illum waqaf jagħmellek. Taf li jena u niftakkarek. Ġitni f'moħħi Mary, niftakkarha magħna Mary. Waqaf. Suq, dik nofsa triq. Jiena, bil-rispett kollu ħansuq għaxet. Bil-rispett kollu joħtu kien isa li dik kienet propja l-mara ta' ħajti. Dik immaġina, tant kont inħobba li konna l-primarja kollha f'daqqa. Prima. U jiena kont ħafna iktar bravu minna. Kont immur ħażin biex nibqgħu fl-istess klassi. Imma mbagħad is-sistema firditna fis-sekunda. Hemm tinduna kemm intelligenti, għaxu sekondarja, sekonda jgħidilha. Ma insomma, vera, ma nafsar minna, Mary. M'għandix idea ma mnalla ma dix tidher xi ġennel. Ej! Ara, nodu attenti kif li tkellmu. U tisalata li kursi ta' kif, no ħaġa, itfa' fil-ġen. Il-barbi, kif ħalli? Għax bejnietna. U għettu illi ħankunu qed nibnulu x'imkien ieħor nġibulu l-permess. Għatlu, aħjar milli kieku konna tnamlu fil-bidu. U fej għandek f'moħħok eżatt? U jixtieq x'imkien fil-ħoli. Jiena x'imkien easy ħalli ma jkunniex inkwiet. L-imdina? L-imdina, mela, easy, l-imdina. L-imdina tajjeb. Mela imdina ħajtuk permess biex ittella Għajdu, xek Well, there's a way, there's a way. Ġibna permess fuq fil-fla. Ara jiena mhux ħamorqod manzani biex inġib permessi, U jekk ħanġibu permess, għassajtija xi attak ta' qalb il-loħti, irid ikun x'imkien legali. Jew almenu jidher li hu legali, nkella trabil ħajkonna. Da torri xabbieħ. Istoqsija interessanti. It-torri xambiħ. Sabiħux. Sabiħ, imma inti torri xtambiħ. Dak jgħidu l-status. Erik li meta n-nies jaraw jgħidu dak tal-pipe. Ejwa, il-boyfriend tal-mami għandu blokka flets u għek semmijom il-flets ta' Noel u l-għin kollu jiftaħar bijom. Ma fuq di, mux ħarqa li bili da? Ejja, forsi għalmenu t-pattillu tal-għalli bilak mommi. Dan it-tifel, għandu bżon joħroġ minn ġodin id-dar, għandu bżon sfok. Mawnħat! Mawħat tal-ura kif tkellimni? Mawnħat! Pero jekk tgħid il-password jista' jkun li jkun hawn xi ħadd fim? Il-password. Il-password. Hawnhi rain or shine. Aqra sew bil-capital letters u l-underscores jgħoddu. Ukoll. Mela, rain or żgħira, shine kbira. Mhux tajba joqsok xi ħaġa. U ejja mawħat jien Mary. Trid tagħmel reset your password. Le, rrid nidħol. Ara Mary, ġejt. Thank you tal-li ġejt ta' mux ħaj dispjaċik żgur. Ġed dispjaċini propja, ma jridux jiftħuli. X'għandna l-password jħabba s-security. Rain kbira, or żgħira, shine kbira u full stop. Hello, Dorian. All right. Kif aħna? Din magħna ta' di Mary li kont semmejtilkom li ħabbiba kbira tal-luli u b'xi mod tidħol eżatt fil-pjan. Għala ma ftaħt. Għax meċ il-password tajjeb. Il-full stop mettix. Kif qed tara jien tal-punt. Ewwejja nitfu. Din Mary, it-tfajla li kont semmejtilkom. Ila ta' fil-willi minn mindu kienu żgħar. U naħseb biftit tentazzjoni naslu għal-pjan li għandna. Diħla magħna? X'sajż inti flok? Small. Hekk jidru. Missek tagħmilhom ta' sar wisq. Jien għamilthom. Kemm ġew sbieħ, jien mindu kelli tfal kibru, ma baqgħu ma niżlux, mhux bħal tar-raġel. Taħħalih dawn l-irġiel mhux bħan-nisa għax ġmiel. Insomma, in-nisa li qed taraw dawn huma l-ultras women. Olivia, Head of Security. Intu ngħid. Petra, l-makeup artist. Ħalt kart, kollok bżonn tampillita. Jien Sister Eva, għax ħajja kwieta. Imma la ma tqabbiżilix. Jien Tanja, modella. U jien Ursa, mara tad-dar, ngħix fuq ir-relief. Ma naħdem l-inta. Insomma, xogħolna huwa li nwaqfu dak li hu ħażin. Nipprotestaw fejn hemm bżonn. U Ġiljan kapla bżonn. Imma jien fiex nidħol. Inti għamilt imnieħrek. Le. Ma hekk jisu magħmul. Jien naf minn għamlu mnieħru. Ifhem, ikollok bżonn tagħmlu. Tal-madra fih daqshekk. Jinġieli jiġuni bih daqshekk.
u jkun iridu ninċekkinu l-om il-make-up. Mela di possibli. Nċeknu ma ta' xi raġel. Bajf u naqra, saf u naqra. Il-Prim Ministru tagħna għalkemm hija mara. Taf li għandha l-extensions. Hija korrotta. Extensions. Għalkemm hija mara, hija korrotta. Issa aħna ħsibna li ħajkonna Prim Ministru mara u l-korruzzjoni sa tonqos. Imma għarranna bi kbir, anzi żdiedet. Allura naħsbu li kinneħħuha minn hemm, naslu għall-missjoni tagħna li npoġġu d-drittijiet tan-nisa tagħna l-ewwel. Missjoni tajba għandkom kieku, imma jien fiex nidħol. Jiena smajt li interessata toħroġ għall-elezzjoni issa li qiegħda lura Malta. Nitħajjar kieku, imma rrid nidra ftit is-sistema ta' Malta l-ewwel għax il ftit nieqsa minn hawn. Bżax hemm mod faċli kif tasal għall-poter fi żmien qasir. Kif? Ġib lura l-Willi. Il-Willi? Il-Willi u r-raġel tal-Prim Ministru. Taf għalli daw l-ġel mhux bħan-nisa għara xi ġmiel. My life in the sunshine. X'taħsbu? ħajbni torri hawnhekk fit-tarf ta' ħaddingli. Hawn ħajbni. X'hemmhekk? Mhux torri ta' soldati. Torri b'torri nibnu daw, x'affarijiet daw. Dak it-torri b'naħ l-Ingliżi. Għal daqshekk, x'affarijiet daw. L-Ingliżi ma waqqawlniex it-teatru, aħna waqqawlhom daż-żik ta' torri, mhux vera Fader. Isma' jista' jkun li għal-darba għandu ftit raġuni, aħjar għaw milli fuq fil-fla. Torri orrajt. U hemmhekk xejn isu razzett. Ejja, dak hemm waħda tagħmel ġbejniet hemmhekk u issa mhux niskapriċċjava dik Fader u jħammaru. Penik, huwa l-baletratti ħanna batuhom il-pajp ħanna narak joġbux, jekkux kollox orrajt. Ej, ħamlu. Għaw xieċra l-Knisja, għala spiċċat underground. Għaddingli mux ikraħta, u tider fil-flafaċċata u koll, l-istess ħin. Ara, Ernest. Għaw, sur kappellan, kemm inna ma nintaw. Ejwa, hija xin kun mħabbatna bej l-arblu, xamilna dak l-arblu sewa. Bej xiloba tal-Juventus, fil-fat. Għasin għaddes ma bdejt, kollox fidej Fader Robert dejt inħallijena. Allura, xġabek law? Għara, sur kappellan. Stenna, qabel kafe? Jow, mill-irqiqa. Armat, sur kappellan, int. Nara, fejn zomma, ma unik, għaxek kien ħallijom. Jekk kien ħanżom, zom fidej. Jekk kien ħallijom fej jidru, irabbu saqajn. Diki, il-moħbati għaj, rajta, zom daqxin. Ferranti għu ferrajjen? Ferra. Ferrajjena, mena. Tajjeb. Hoppla. Erġaħbi. Emmek. Cheers. Cheers. Mela. Għajdi. Għara, sur kappellan. Jien għandi problema. It-tifel, kemm meta ma jkunx mammu, qed jibqa' ħin kollu nkaħħal miegħi. U jiena jkolli x'nagħmelu. Problema hi. Dik iva, nifhemha dik hija problema x'daw jibqgħu qishom ikkaħmati miegħek u jiena nifhimha jien l-istess hekk jagħmel. Ma int għandek it-tfal sur kappellan. Le, mhux tiegħi ta' hija tinħawwa ta' le, aħna ma tafx li aħna ma jistax ikollna tfal ħasra. Ma jien nkun qed nirreferi għax hekk nodhom jiqishom bħal tfal tiegħi. Dawk li jiġu l-Youth Center. Diki. Il-Youth Center, nibda nibgħatu l-Youth Center. Ma ħanejdlek. Sten daqsxejn hemm daqsxejn ta' problema xi il-post. Il-post huwa daqsxejn żgħir u bħalissa qegħdin mimlijin u jiddispjaċini ma baqalix post imma ta' fimtek. Ara, minada inkeċ il-neputijiet ta' Gillian u għek nkunu nistaw namlu post għal Ferdinand tijak. Imma mbagħad hemm ħaġa oħra. Għastidu jiġi jisu ġo postek jider abbandonat laqas.
Għax id-deċidejna wkoll u għadna sewa illi il-post għandu bżonn dik it-tikħila, tifjida biex jieħu dax. Xejn ħajja. U għedna wkoll isu nar ta' sibt, isu hemm bżonn isu nagħmluhom xi ħaġa. Taw, u għedna nixtru projector u għedna forsi fil-każ nagħmluhom air condition. L-air condition. Erħilu, imma volja. Fis-sajf ikun hemm misħana, misfene? Tajjeb, ara, mela, min għada tkun tista' ġibu? Sewwa, aħna niltaqgħu l-erba' u insomma, kuljum imma l-laqat propja ikunu l-erba' u l-ġimgħa. Ara jiena lili laqwa, li tieni daqsxejn nifs. Le, serraħ rasek għax ħajtik nifs gura ġvera ħajżvog hemmhekk ħajħu pjaċin. Ta' Ernest. Tajjeb. Ħammur jemmela. Bilħaq, għax insejt ngħidlek, dawn normalment ħabba l-ispejjeż niġbru xi 30 euro fis-sena bħala miżata. Imma fil-każ, ara, l-ewwel sena ħalliha on the house. ċet tagħmel hemm faħde? Ġibna għand il-grupp tal-hem party tal-irġiel. ħaġa kol tal-irġiel bachelor's party jgħidu. Party, ma taqbadġu tmiss del-mobile ek Mux fih ġo fih li jista' jkun l-impressjona lili, Minni fader, fih. U skulli fih. Ġifiri femni narejja, dak it-torri? Mela, u għalli, illi dak it-torri jew xinu għaw ta' soldati, ġifiri m'għandniex problemi għax soldati gvern ma gvern irranġaw, tajjeb? U allura dik id-dar tiġi ta' din il-biħirġ bejniet? Diki. Issa jena għandi diġa naqa deposit għalija kif najdilla li 100,000 diħħa taqbad u tbus li toħra żgur, Njab 100,000 għalija di. Fejti fada. Muf. Jgħamur da xej ta' passiġġata xinni man kullilaw. Narakom iktar tard. Tajjeb, ma għadlikx il-pipe kienet ħatoqtlok dik l-anzjana. Ja, marqax fija. Malli orejta u id-deposit u kellimta fuq il-100,000 għat li tinnaċas kemm immur nġib xi ħaġa minn ġewwa l-portmoney u l-handbag. Orejta kif ġab il-machine gun, ma kemm ġrejt jien. Narrow escape jgħidulu da. Narrow escape xi tkun? Narrow. Narrow irridu naraw se nagħmlu vera. Ettaw ġendata r-raħaret issir. Ejja naraw kif ħan solvuha. Immorru nkellmu ftit il-pipe ukoll fuq del-biċċa tax-xogħol. Taħseb. Telquni jaw. Tidajx, fader! Ma nidajx, ħasra. Vera ta' rajt ħajti tiflaxjali. U bdiet tisparale. Pam. Pin, kif intom ħin? Ejja najdu. All right. O Fader Robert Fejja. Ma saħad dinkli. Mal-karozza barra, jeda? Ejja xtajela bil-mixi. Imma skont il-kalkuli tiegħi wasal biex jasal. Sur kappilla, ejli biex najlek. Tikx karozza daħħalt kemm misabiħa. Dik ġiti ta' Waħda? Timxi waħda? Le, GT Gran Turismo, ġifiri tkun sport isa. U kemm ġietek? Għalli li isu 40. Ostja! Sola filli, su kappillan. Fimni, bus problem qas jismana mill-kannierja pers li jisom taħt il-knisja. Għandkom dik il-paga kollha l-kappillani. U le, aħna bħala paga ma nixxi ħafna, ma kultant jidħol xi bonus.
Mxejtlu minn ħadd Ingli? Fader Robert? Mxejtlu għaxa tħallin waraħ. Zom. Iċ-ċirkostanzi, emerġenza, ħarġet għalina iċċiħa bis-center. Kama ħallu kemmu. Santa, x'għamiltu allura? Naħlef l-eksu l-kappellat. Morna nipprovaw nakkwistaw il-proprjetà tagħha b'offerta ġeneruża. Tbieħ, binnax di għaw. Vanna għaw di. Ma nafx jisema naf li għalaqa stramba di xieħa. Għanda nafx ta' management u għanda center. U naftu zaħe, pam. Tajt la qalbi nafal minn qed tgħidu jiena. Tafa sul kapli. Ija jew. Jekk vanna nista' ngħinkom. U da dirriedni bil-fors li minn dakinhar xi darbtejn jew iktar fil-ġimgħa nibda ninżel sal-Youth Center. Jien minn naħa tiegħi ma kellix problema assaġġ. Il-post kien joġobni. Kien hemm min nisa li huma importanti. Biktar minn hekk kelli ma minna kelma. Ejja ninġabru, ejja. Tajjeb. Mela, nilqaw maħna li l-kulminatu l-ewwel darba maħna saq importanti illi ma tmissux mal-ħajta xadna kif dor niħdawra grazzi għal benefattur tagħna li tagħna il-flus biex nkunu nistgħu nirranġawh. Isma', dak mhux it-tifel tal-bajt dak. Vivi, kollu kemm hu. U sa biex nibdew, ħanejdilkom daqsxejn ta' ċajta ħelwa. Sewwa? Mela, x'qal Adam lill-Eva meta nduna li kienu arwenin u bdew jitattew bil-weraq. Ejja, tafu? Ma tafux? Take it or leave it. Kemmi tajba, Kemmi tajba, Issa jina naf li għaw minnkom jiġu għawnek il-Youth Center minħabba fihom minħabba ċajtu xvera. Kamu bajtux. Naqra. Ħaj, wendijen, għat ma rajtlek li naw? Għax l-ewwel darba ġej. Missieri batin fi xeħles minni. Jien neġi għaw, għaxom dejjem xolla lek. U għall-ewwel darba f'ħajti ħassejtni li ntqajt ma' xi ħadd li qisu ħanteress fija. Xtaqet tkun tafni. Kella kollox ħelu, xofteha, xara, xtaqt li dakinhar ma jispiċċa qatt. Wendy, ejja ħammurru. Bye. Dak il-ħin qalbi ridet toħroġ, naħseb kont in love. U jekk qalbek kienet se toħroġ, żgur mhux daqs qalb Ernest. Xin se jkun jaf li bina huwa love mat-tifla tal-kummissarju. Għadni nitħaq sissa. Isma', taf għaliex il-ġobon tat-toqba huwa qaddis. Għaliex? Għax Holy għandu t-toqob. Tajba.